Fjum il-miliet, il-Kċina ta' Marta flimkien ma' 220 volunteer mill-Arċidjoċesi ta' Malta waslu b'suċċess 350 nikla b'żewġ platti lil 120 indirizz differenti. Flimkien ma' deżerta u rigal tal-miliet ta' tfal fid-dar, ikliet u rigali li jingħataw lill-individwi fil-bżonn madwar Malta. L-ikliet twaslu direttament fid-djar minn volontieri apposta u bekk dawk li ma setawx jattendu l-ikla tal-miliet fil-kurja minħabba kwistjonijiet ta' mobilità jew saħħa jew sfidi oħra ma tħallewx mingħajr ikla sħuna u bnina. Lilin mill-loġistika, l-inizjattiva kull sena qed tiffoka fuq xi ħaġa aktar importanti, il-kuntatt uman. Dan għaliex għal ħafna minn dawn in-nies il-volontieri kienu l-uniċi viżitaturi li kellhom dakinhar u li ġabu magħhom mhux bis-sikel imma wkoll ferħ, dinjità u awgurju mill-qalb. Il-volontieri tkellmu dwar l-esperjenza li kellhom fosthom kif fittxew djar tan-nies b'indirizz ħażin, f'każ minnhom ċemplu għall-għajnuna għax il-persuna kienet ħtieġet għajnuna medika, kif ukoll ta' wens f'sitwazzjonijiet diffiċli. Il-Kċina ta' Marta li tagħmel parti mill-Fondazzjoni Opri Soċjali tal-Arċidjoċesi ta' Malta topera permezz tal-ġenerożità tal-volontieri u l-benefatturi billi tipprovdi aktar minn 500 tikla kull ġimgħa lill-individwi referuti minn professjonisti mill-qasam soċjali. Din l-inizjattiva annwali tal-miliet flimkien mal-ikla tal-miliet organizzata mill-Caritas fil-Kurja tal-Arċisqofu f'diversi parroċċi tirrifletti il-missjoni tal-Knisja li tilħaq l-aktar membri vulnerabbli fis-soċjetà b'mod partikolari fi żmien meta ħadd m'għandu jħossu minsi jew waħdu.